Illum se naraw żewġ speċi li jixtiequ, l-alwetta u l-bilbla. Dawn huma żewġ speċi minn familja ta' safar li bl-Ingliż jissejħu larks. Din il-familja jħobbu ħafna l-ftuħ u nsibuhom l-aktar fi pjanuri b'xari u għelieqi miftuħa. Normalment ma jkollhomx kuluri jispikkaw u jkun diffiċli tinduna bihom sakemm ma jtirux. L-alwetta qiegħda tpassi minn fuqna bħalissa fil-ħarifa u tqatta' x-xitwa fin-nofsinhar tal-Ewropa u madwar il-Mediterran inkluż Malta. Għasfur vera dox li jiżem ma' 30 gramma, daqs għasfur tal-bejt. Hija għasfur kaċċabbli f'Malta u bekk ftit minnhom jirnexxilhom jibqgħu ħajjin tul ix-xitwa kollha. Dawn iż-żewġ speċi għandhom għanja sabiħ ħafna li r-irġiel jannu huma jtiru. Jibqgħu jolew anke sa 100 metru mill-art fejn jibqgħu jannu mill-istess post. Dawn il-ġunaħ wisajn jgħinuhom jagħmlu dan. Il-bilbla mbagħad tkun hawn fir-rebbija u tibqa' nbejjed fis-sajf. L-għanja tagħha hija l-iktar għanja komuni li nisimgħu fi pjanuri kbar ta' għelieqi bil-qamħ maħsud fis-sajf. F'għawdex pereżempju għadha komuni ħafna. Hija tbejjed f'ħofra żgħira li tagħmel fil-ħamrija taħt xi arbuxella. Tagħmel il-bejta tagħha tħares lejn it-tramuntana biex din tibqa' dejjem fid-dell. Peress li jqattaw ħafna ħin mal-art, it-tnejn li huma għandhom id-difer tas-suba ta' wara twil sew. Dan jgħinhom jiġru iktar b'mod effiċjenti meta jkunu mal-art, qisu bastum li jtihom spinta ma' kull pass. Missirijiet ngħidlhom li nnutaw li kif tiġi l-bilbla titlaq l-alwetta u viċi versa, u fil-fatt għandna żewġ proverbji li jirreferu għal dan. Wieħed jgħid nhar il-lunzjata tiġi l-bilbla u tmur l-alwetta, u l-ieħor jgħid fid-duluri tmur il-bilbla u tiġi l-alwetta. U le ma ħarġ żball, il-festa liturġika tad-duluri tiġi ċċelebrata fil-15 ta' Settembru fil-fatt.